Il-Gvern ħabbar finanzjament ta' 60,000 euro f'kors għal 24 tifel u tifla b'diżabilità, fosthom bil-kondizzjoni tal-awtiżmu. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li dawn it-tfal se jingħataw l-attenzjoni meħtieġa biex itejbu l-ħiliet tagħhom matul il-ġimgħat li ġejjin filwaqt li jippreparaw ruhom għas-sena skolastika li jmiss. Dan se jkun organizzat mill-laqdiet Voice for Inclusion Gozo u Hand in Hand u se jara li dan it-tfal jimxu l-qudiem f'ħajjithom billi jintegraw, jipprogressaw u jħossuhom aktar inklużi fis-soċjetà. Id-direttur ta' waħda mill-laqdiet, Chris Vassallo, spjega li permezz dan il-kors se jkun qed tingħata l-istess opportunità lil kull familja u lil uliedhom. Ten għandna l-unur li nagħtu da servizz flimkien mal-Ministeru ta' Għawdex u mal-Voice of Inclusion li NGO bażata f'Għawdex, da servizz ta' ABA Therapy, Evidence-Based Therapy għat-tfal tagħna. Il-Ministeru għal Għawdex Clint Camilleri spjega li f'Għawdex il-Gvern qed jinvesti biex aktar żoni jsiru aċċessibbli u adekwati għal persuni b'diżabilità. Qegħdin noffru l-opportunità fejn kull familja li għandhom xi wilt bl-awtiżmu jista' jiġi hawnhekk u jieħu dan is-servizz mingħajr ma jħallas flus u għaldaqstant dan huwa nemmen pass importanti ferm fejn kull familja għandha l-istess opportunitajiet u naraw li ħadd fis-soċjetà tagħna ma jaqa' lura.